Il-pulizija qed tinvestiga feriment li seħħ is-sibt wara nofsinhar fid-daħla tal-Belt Valletta. Bejjieħ tal-monti ta' 43 sena minn Witrajn stofra daqqiet ta' mus waqt argument ma' żewġ persuni oħra x'aktar xi huma wkoll bejjija tal-monti. Il-każ seħħ għal ħabta ta' satejn naqs inkwart. One News huwa informat li l-vittma sofra ġieħi f'daru rib il-kriwi. Minnu fih fuq il-post waslu l-pulizija minn Rapid Intervention Unit u dawk mill-għassa tal-Belt illi assistaw il-midrub. Il-vittma ittieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat illi sofra ġrieħi ħfief. L-allegati aggressuri ħarbu minn fuq il-post bil-pulizija tibda tfittxija għalihom. L-investigazzjoni tal-pulizija għadhom għaddejjin.